Karl, qabbel like with like, dieta ta' pereżempju it-tnejn li huma 2000 kalorija, però minn fejn ġej dak li kell ħajamel differenza. U maħniex ħanqablu ta' 2000 kalorija li jiġu mit-salzettu mill-bacon ma' 2000 kalorija li jiġu minn ikel naturali. Ħanqablu żewġ platti it-tnejn pjuttost naturali. Però l-ewwel wieħed dak li donnu rebaħ in inverted commas ħajkun fih nofs il-platt illi ġej mill-proteini. Mela pereżempju ġej minn laħam abjad, jew inkella ġej pereżempju minn ħut abjad. Tajjeb. U mbagħad kellek terz ieħor illi ġej minn xi ftit karboidrati tajbin, bħal ngħidu aħna xi ftit patata, jew inkella xi ftit ċiċri jew xi kinwa. Il-terz ieħor għandek il-ħaxix, mela iktar ma jkun hemm kuluri f'dak il-ħaxix, aktar għandek varjetà anke ta' vitamini u antioxidants, u daw ikkumparawh ma' platt illi jkun maqsum equal. Mela minflok ma kellek nofs il-platt proteini, terz complex carbohydrates jgħidulhom u terz fibra, fibris veg, ħaxix. Il-każ liħor kien terz u terz. Ġifieri x'kien hemm differenti f'dak li rebaħ in inverted commas. Illi kien hemm aktar proteini minkejja illi it-totali huma ndaqs. Mela iż-żewġ dieti kienu 2000 kaloriji, ma nbidel xejn fl-ammont ta' kemm kien, imma dak li jkun ħa iktar proteini. U l-proteini isibu Karl illi madwar 25% minnhom anke fil-proċess ta' wara li aħna kilnihom ġew utilizzati qabel ma ġew storjati. Plus illi dawk il-proteini hemm tendenza wkoll illi jimlewna aktar. Mela ħareġ tajjeb f'dan l-istudju illi aħna l-proteini rridu naraw illi qed jifforma minn tal-inqas 40%, again, b'mod ġenerali, dejjem nieħdu parir mediku speċjalment minn ibati minn kundizzjonijiet mediċi, dejjem naraw li qed nimxu anke fuq parir ta' nutritionist, imma b'mod ġenerali, jekk naraw li madwar 40% tal-ikel tagħna ġej minn proteini, hemmhekk għandna kważi garanzija illi ħanintlew aktar, illi ħanżommu u jew inżidu mal-livell ta' muscle tone tagħna, dan il-muscles apparti li ħajidru aħjar ngħidu kif inni fil-mera, fil-mod kif anka inti tejb il-posture tiegħek, da jaħdem ukoll. Għax grazzi għal dawk il-muscles ħanżommu il-metabolizmu mela kemm ġisimna jeħraq kaloriji aktar ola. Illi dak ifisser illi tendenza li ġisimna jżomm ix-xaħam ikun anqas. Mela madwar 40% ta' l-introjtu tagħna tal-ikel l-aħjar jiġi minn laħam abjad, jew inkella ħut abjad, jew semmejna il-bajt, tajjeb speċjalment l-abjad tal-bajt, iżu kollox bl-abjad qed ninduna jien. Il-yogurt abjad ukoll, speċjalment il-Greek yogurt, tajjeb, dawn huma sorsi ta' proteini illi normalment ħajimlewna aktar, ħajjejnuna fil-metabolizmu, ħajjejnuna fit-toning u għal daqstant kemm importanti li kważi nofs l-ikel ġej minn dawn il-proteini.